din il-kanzunetta. Għalikom Cherylis. Dak li għedna intu jien f'dik il-lejla kolla l-win. Dak li għedna intu jien jafu biss il-blata l-win. Dak li għedna intu jien jafu l-mewġ ta' ġolejn. Dak li Ghidtli Dakinhar ma kien xejn bħal dak li sar. Forsi jien ma nafx trid, ma nixtiex li nafx trid, ħadd ma jaf kemm nafx trid. Dejjem tgħid kemm inta jien tqum u torqod mingħajr kliem, dejjem tgħid kemm għadda żmien. Kellna d-dinja tagħna trejn u ħlifek ma ridna xejn. Kif nista' ngħix mingħajr imħabba li ma jiġri fil-widien? Kif tista' tgħid li għadek tħobbni għatra iktar mingħajr bibien? Jekk ma nkunu qatt flimkien. Ftakar biss li dakinhar biex xemx niżla wara swar nkun Ghidtli Dakinhar. Illi bħali ma tarax isbaħ minni ma tarax nkun Ghidtli Dakinhar. Naf illum ma tnix li kont intu kol ma dekx li kont. Kif nista' ngħix mingħajr imħabba li ma jiġri fil-widien? Kif tista' tgħid li għadek tħobbni għatra iktar mingħajr bibien? Jekk ma nkunu qatt flimkien, għax int kont l-arja li dawwarni, kont in-nifs li ngħixu bih, kont isħab u kliem sabiħ.